Il-Gvern ġeddet ftehim soċjali li diġà kellu ma' dar Teresa Spinelli fil-Belt li toffri wensu ken lil nisa jew tfajliet li jkunu spiċċaw bla saqaf fuq rashom wara li jkunu għaddew minn vjolenza domestika fost l-oħrajn. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal illi l-ftehim se jassigura għotja ta' 560,000 euro lid-dar fi 3 snin illi ġejjin. Il-ftehim kien iffirmat mill-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħalsin Soċjali Alfred Grixti u ċ-Chairman tal-Fondazzjoni Suret il-Bniedem li tmexxi l-operat tad-dar Fader Carmelo Aquilina. Fader Aquilina spjega li d-dar tilqa' mal-15 mara jew tifla fiħdana illi jkunu qed jaffaċċjaw sitwazzjonijiet diffiċli. Allura naraw li t-terapija tkun mhux biss biex ngħidu hekk fuq dik li hu materjal li tarġa' tilpirri għal persuna fil-finanzi, eċetera, eċetera, imma ukoll emozjonalment. Allura naraw li l-persuna tiġi mejjuna minn diversi angoli biex tkun tista' il-persuna timxi aktar il-qudiem. Il-Ministru Michael Falzon qal li din is-sena s-somma allokata għal qasam soċjali telet għal 17 miljun euro, meta 7 snin ilu din kienet ta' 3 miljun euro. Illum qed nitkellmu fuq 48 ftehim u budget li qareb 17 miljun euro. Huwa fatt li jkollok kooperazzjoni, anzi huwa bżonn li jkun dik il-kooperazzjoni, għall-Gvern joħroġ ħafna minn funding imma mbagħad naħdmu ma' diversi istituzzjonijiet biex ikollna aktar outreach barra u nkunu nistgħu ngħinu aktar nies.